Min nhar il-Ħadd jekk Alla jrid, Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew jibda jkellimna fuq is-saltna tas-smewiet permezz tal-paraboli. Tistaġeb kemm Ġesu juża tixbijat meħuda mill-ħajja ta' kuljum, speċjalment anki tixbijat meħuda mill-ħajja agrikola u tal-bidja biex jispjega il-veritajiet dwar is-saltna tas-smewiet. Fil-parabola tal-15 il-Ħadd ta' matul is-sena, Ġesu jurina diversi modi kif id-dixxipli tiegħu kif aħna stess nistgħu nilqgħu il-kelma tagħha. Insellmilkom u nistedinkom għal 294 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Minn fuq id-dajsa fil-Baħar tal-Galilija minħabba folla kbira ta' nies li kienet qiegħda ssus madwar Ġesu, Ġesu jgħallem dwar ir-realtajiet tas-saltna tas-smewiet. Ixxebbaħ is-saltna tas-smewiet lill-bidwi li joħroġ jiżra, bżerrija li taqa' fil-mogħdija fuq il-blat qalb ix-xewk u fard tajba. Tixbija vera ħafna, reali ħafna fir-realtà tal-Palestina ta' żmienu. Biha Ġesu jiddeskrivi il-mod kif in-nies ta' żmienu u kif in-nies ta' żmienna aħna dixxipli tiegħu nistgħu nilqgħu il-kelma tagħha. Diġà fi żmien Ġesu fl-istess Vanġelu kien hemm min ma kienx qed jifhem il-kelma ta' Ġesu, iż-żerrija li taqa' fil-mogħdija u tittiekel mill-għasafar. Kien hemm kelma tiegħu li kienet tiltaqa' bil-ferħ, imma fil-mument tal-prova jew minħabba l-inkwiet żejjed dik il-kelma ma kienx tniżżel l-eruq u tagħmel il-frott. Kienu ħafna dawk li kienu jilqgħu il-kelma u jagħmlu l-frott kif mixtieq minn Ġesu. X'inhu l-atteġġament tagħna quddiem il-kelma tagħna? Ja bħal żerrija li taqa' fil-mogħdija, kelma li jien ma nifhimx allura ma tbiddilniex, daqs li kieku jiġi x-xitan u jisraqa minn qalbi. Jista' jkun li jien nilqa' il-kelma bil-ferħ, imma fil-mument tal-prova ninsa kollox. Anzi, inħalli l-inkwiet tal-ħajja ta' kuljum joħnoq dik il-kelma illi forsi xi darba imliet li qalbi bil-ferħ. Kapaċi inħejji art tajba biex b'ġenerożità nilqa' l-kelma. Ġesu jwedna li dik il-kelma li nilqgħu bil-ferħ, kelma li ssir ħajja, tagħmel il-frott u skont il-ġenerożità ta' qalbna daqshekk ieħor tagħmel il-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.